Il-Gvern qiegħed iżid l-investiment fid-dwana biex iżid is-sigurtà tal-pajjiż, speċjalment fuq il-frontieri u bekk nkun f'pożizzjoni aħjar ħalli jkumbatti kull attività illeċita u illegali. Jassigura l-kompetizzjoni ġusta u jillimita l-evażjoni tat-taxxa u d-dazju fil-kuntest tal-ħarsien tas-saltna tad-dritt u tal-ordni tal-pajjiż. Għas-sena d-dieħla il-Gvern se jinvesti f'tunnel X-ray van għall-ajruport u ser jingħata bidu għall-ewwel fażi ta' proġett kbir b'investiment totali ta' madwar 5 miljun euro li permezz tiegħu il-kunċett ta' scanning li llum jeżisti fil-port ħieles u nista' ngħid b'suċċessi kbar jiġi replikat fil-port il-kbir. Ser ikomplu wkoll jinvesti fit-taqsima tal-klieb kemm għal xiri ta' aktar klieb kif ukoll għal bini tal-Canine Compound f'Ħalfar. Is-sena d-dieħla il-Korp tal-Pulizija se jara l-kontinwazzjoni ta' diversi proġetti kapitali li bdew matul dis-sena kif ukoll it-twettiq ta' diversi miżuri li jsaħħu riżorsi umani, speċjalment fit-titjib fil-kundizzjoni tax-xogħol tagħhom l-għana ħari u biex iċ-ċittadin jieħu servizz aħjar u jgħix f'soċjetà aktar sigura. It-tisħiħ tas-sigurtà hija prijorità għal dal-Gvern. Għas-sena d-dieħla permezz tal-bini ta' Command and Control Room ġdida, il-Korp se jkun attrezzat bl-aħjar teknoloġija fl-immaniġġjar tal-operat tiegħu. Il-proġett għandu jwassal għal aktar sigurtà fil-pajjiż u rispons aktar immedjat mill-Pulizija meta dawn jiġu hekk mitluba. Ser jitkompla l-proġett mifrux fuq numru ta' snin tal-modernizzar tal-vetturi tal-Korp kemm għas-sezzjoni speċjalizzati kif ukoll għall-uffiċini distrettwali. Ser isir investiment sostanzjali sabiex issir qabża fil-kwalità fl-apparat użat mit-taqsima tal-RIU u l-SIU. Għaddej xogħol estensiv fit-titjib tal-infrastruttura tat-taqsima tal-forensika. Barra minn hekk ser ikun hemm investiment f'dak li huwa apparat aktar modern u titkompla l-mixja lejn akkreditazzjoni tal-laboratorju. L-Akkademja għal korpi disciplinati ser tkun qed tippjana biex tkabbar il-kampus tagħha billi tkabbar in-numru ta' klassijiet u tibni librerija u kmamar għat-taħriġ bil-computers fost l-oħrajn. Fejn jidħol id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili huwa mistenni li jinbeda eżerċizzju li permezz tiegħu kull stazzjon ta' tifi tan-nar ikun wieħed siżmiku. Ser ikun qed jitlesta l-pjan ta' strateġija għal din is-sezzjoni għal 10 snin li ġejjin. Matul is-sena li ġejja ser jkompli investiment fil-bdil ta' vetturi li jsir investiment fit-taqsima marittima f'xiri ta' dinghies u fireboats. Barra minn hekk għadu kif twaqqaf il-Joint Innovation Center sabiex jiġi żviluppat il-kunċett ta' Safe City għal bżonnijiet ta' Malta. Safe City nifhmu l-użu ta' teknoloġija avvanzati fil-qasam ta' telekomunikazzjoni, sorveljanza viżiva u informatika bilan li tissaħħaħ is-sigurtà fejn ikun meħtieġ. Fl-aħħar xhur kienet għaddejja ħidma biex kien installat apparat neċessarju f'data center għall-użu fuq bażi sperimentali u fejn l-apparat ta' sorveljanza viżiva qiegħed jintuża biss f'ambjent mhux pubbliku u b'rispett sħiħ għal-liġijiet tal-privacy billi jiġi użat best practices internazzjonali. Matul is-sena d-dieħla wara konsultazzjoni din it-teknoloġija se tibda tiġi implementata f'lokalitajiet bħal Paċeville fejn hemm bżonn li tissaħħa s-sigurtà u tiġi kontrollata l-imġiba antisoċjali fil-pubbliku f'qafas legali u fejn jiġi mħarsa drittijiet umani. Inħawi oħra li qed jiġu konsidrati jinkludu l-marsa. Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin għaddejja wkoll minn bidla li għandha twassal biex tissaħħaħ l-infrastruttura tal-faċilità nnifisha, jissaħħu riżorsi umani u jitjiebu servizz ta' sigurtà, tal-akkomodazzjoni u tal-provvista tal-ikel. Ir-residenti tal-faċilità jibqgħu fiċ-ċentru ta' din ir-riforma kollha sabiex tirriabilithom, tippreparahom għall-futur u tassigurhom li ma jerġgħux jispiċċaw riċedivi. Ser titkompla tissaħħaħ aktar is-sigurtà
b'investiment f'body scanners fost l-oħrajn sabiex jitnaqqas id-dħul illegali ta' sustanzi projbiti. Ġie kommissjonat project brief biex jistabbilixxi x'tip ta' binijiet ġodda se jkunu meħtieġa fil-faċilità sabiex jiżdiedu l-ispazji, isir tqassim aħjar ta' priġunieri u anke ikun hemm bini aktar modern. U ppjonat li għas-sena d-dieħla tinbena binja ġdida fil-faċilità sabiex ix-xogħol li jsir mir-residenti ma jibqax isir ġewwa iċ-ċelel. Għas-sena d-dieħla hu maħsub li titfassal strateġija ġdida ta' kif għandhom joperaw is-servizzi ta' detenzjoni biex tibqa' nirreferi għall-immigrazzjoni irregolari biex tibqa' relevanti u timxi ma' żminijiet. Il-Forzi Armati ta' Malta ser jibqgħu jżommu kollaborazzjoni ma' aġenziji Ewropej u forzi militari oħra biex tkompli tissaħħaħ is-sigurtà fil-Mediterran. Tkompli wkoll il-ħidma kontinwa f'operazzjonijiet konnessi mal-immigrazzjoni fejn beħsiebha tibqa' ssostni l-operazzjoni tal-Frontex.